One News taqsal is-Segretarju Parlamentari Mario De Marco jekk jistax jagħti garanzija li dak li ġara lil ħaddiema ta' Selmun Palace mhux se jiġri lil ħaddiema oħra tal-Air Malta. Trapprezza l-Air Malta ma taqax taħti mixin f'pożizzjoni kurina nittamma li ovvjament jukun hemm xogħol għal kulħadd. Il-ħamis li għadda 58 ħaddiem impjegati mal-lukanda Selmun Palace li kienet lukanda sussidjarja tal-Air Malta ingħataw essenzja. Mistoqsija kienx possibbli li dawn il-ħaddiema jingħataw xogħol alternattiv mill-Gvern, Mario De Marco iwieġeb li l-Air Malta mhix f'pożizzjoni li tagħmel dan. Jien nimmaġini ovvjament ma nitgħux xogħol alternattiv għaliex bħalissa ma nasibx li l-Air Malta da f'pożizzjoni li toffri xogħol alternattiv għal dawn il-ħaddiema. F'Novembru li għadda meta kien qed iwieġeb domanda parlamentari ta' Joe Mizzi, il-Ministru Tonio Fenech kien wiegħed li min se jixtri l-lukanda Selmun Palace irid jixtri l-kumpanija kollha illi tinkludi wkoll lill-impjegati. Għal-mistoqsija ta' One News għaliex il-Gvern ma żammx ma' din il-wiegħda, Mario De Marco waħħal fl-offerti li jintefgħu għax-xiri tal-lukanda. Kienet saret sejħa l-offerti fil-fatt ta' żmien għall-bejħ ta' Selmun u mill-se nifhem jiena jiġifieri l-offerti li nataw għal Selmun ma kinux offerti aċċettabbli. Dik ir-raġuni. Il-lukanda Selmun għalqet il-bibien tagħha wara li għamlet telf finanzjarju. Mistoqsi minn One News jekk il-ħaddiema għandhom xtort għal dan it-telf, De Marco qal li l-ħaddiema qatt ma jistgħu jingħataw tort, iżda żied jgħid li jista' jagħti l-każ illi kien hemm ċirkostanzi fejn il-lukanda ma kienx vijabbli.